Daħal fi 16 jum il-ġuri kontra Jurgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Is-seduta tal-lum kienet dominata mix-xhieda ta' Edgar Brincat, magħruf bħala il-ġwejja. Brincat iddeskriva lilu nnifsu bħala negozjant tal-karozzi li kien imexxi wkoll ristorant f'Birzebbuġa u kien ukoll jilab il-lottu fuq l-idejn. Ismu der qabel il-ġuri wara li l-qorti semat li kien f'kuntatt mal-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar u Melvin Toma. Xehet li Toma kien ammetta li kien aġixxa ta' intermedjarju bejn il-Aħwa de Giorgio u Fenek li għall-omiċidju. Brincat qal li kien ta' parir lil Melvin Toma biex ma jmurx ant il-pulizija minħabba li kien jemmen li Jurgen Fenek kellu kuntatti influenti, inkluż Keith Schembri. U li jekk imur jitkellem kien se jispiċċa jeħel kollox hu. Għallu ukoll li beda jirrekordja konverzazzjonijiet bil-moħbi u Brincat ixxeħet li taħ il-parir biex isemmi lil Jurgen Fenek bismu meta jirrekordjah. Madankollu Brincat iċċara li qatt ma sema minant Toma li Keith Schembri kien involut fil-qtil, iżda kien semmih biss fil-kuntest tax-xogħol li kien ingħata. Tul il-kontroeżami d-difiża sfidat lil Brincat dwar recording ta' telefonata bejnu u l-eks kummissarju Lawrence Kutajjar, iżda il-medja hija projbita milli tajt kelma b'kelma x'intqal sakemm jixhet l-eks kummissarju Kutajjar. Brincat ċaħat li qatt għen lil Toma biex jikteb xi jittra jew jgħidlu x'jgħid u sostna li l-allegazzjoni dwar il-ħlas ta' 15,000 euro lill-eks kummissarju kienet gidba min-naħa ta' Toma biex jidher aktar influenti ma' Johan Cremona li kien sieħeb fin-negozju ma' Jurgen Fenek. Huwa insista li ma kellu ebda involviment fl-arranġament tal-maħfra presidenzjali ta' Toma u ċaħat li kien qed jipprova jinfluwenza il-proċess. Il-qorti ġiet ippreżentata wkoll b'chats fuq WhatsApp bejn Brincat u l-eks kummissarju Lawrence Kutajjar li fihom kien qed jiġi diskuss ċitazzjoni li kien ingħata Brincat. Brincat ċaħat li kien uża l-kuntatt ma' Kutajjar biex jinfluwenza l-proċess u spjega li r-relazzjoni kienet purament fuq bażi ta' xogħol u ċirkostanzi amministrattivi. Qal li kellmu fuq iċ-ċitazzjoni biex jirranġa dak li sejjaħ bħala żball meta tħarrek hu fuq vettura li kienet imniżla f'ismu iżda li qal kienet qed tinstaq minn impjegat tiegħu. Għalli fil-fatt kien ġie illiberat fuq dak il-każ. Minn barra l-kontroeżami ta' Brincat is-seduta semat xhieda mill-Maġistrat Nadja Vella li kienet taħdem mal-Mapfre Middle Sea dak iż-żmien u Brian Farrugia mill-Awtorità tat-Trasport li ikkonfermaw dettalji tekniċi marbuta ma' vetturi u polos tal-assigurazzjoni li kienu assoċjati ma' Toma. Il-ġuri kompli jinsema' it-tnejn fejn id-difiża se tkompli bil-kontroeżami wara mistenni jixhed l-eks kummissarju Lawrence Kutajjar.